Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. U Ġesu aħfrilna dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Il-ħames misteru tal-Glorja. Meta Sittna Marija ġiet inkoronata minn Trinità mqazza fuq il-kori kollha tal-Anġli. Nirringrazzjawk Muli Ġesu tal-li inti oġbok tatina il-lomok Marija biex tkun l-om tagħna. Aziza Marija, nilqawk fil-ħajja tal-familji tagħna bħala s-sultana tal-familja. Nitolbuk Marija sabiex titlob inti bħala s-sultana tal-paċi għal paċi fid-dinja. Aħna nofrulek lil nafusna, irridu nkunu kollna kemm aħna tiegħek ma sabiex inkunu kollna kemm aħna ta' Ġesu ibnek. Ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, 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 veru ħaj. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif issemmek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nobietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jqbal dejjem ta' dejjem. Amen.